Sa tmiem Marzu li għadda kien hemm kważi 7,000 vettura elettrika u hybrid f'pajjiżna. Skont statistika uffiċjali maħruġa mill-uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, meta mqabbel bejn l-ewwel kwart tas-sena u r-raba kwart tas-sena l-oħra, kien hemm żieda ta' iżjed minn 21% fil-vetturi elettriċi. Kien hemm ukoll kważi 15% iżjed ta' vetturi hybrid jiġifieri jaħdmu bl-elettriku u diesel u ftit aktar minn 12% iżjed fin-numru ta' vetturi tat-tip hybrid li jaħdmu bl-elettriku u l-petrol. Fl-ewwel tliet xhur tas-sena l-NSO nnota wkoll li l-vetturi reġistrati żdiedu b'1876 dan meta mqabbel mal-aħħar kwart tas-sena l-oħra. Kollox f'Malta hawn iżjed minn 400,000 vettura li għalija jitħallsu l-liċenzji. Aktar minn tliet kwarti tal-vetturi huma karozzi tal-passiġġieri. Kważi 14% tal-vetturi huma kummerċjali u 8.5% huma muturi fost oħrajn. Bejn Jannar u Marzu li għadda aktar minn 7,500 vettura tneħħhom it-toroq minħabba xi restrizzjoni. 30% ta' dawn il-vetturi ġew skrepjati, aktar minn 33% minnhom ġew garaxxjati u 35% minnhom reġgħu ġew mibjuwa.